Lauren Vella rebħet il-Premju Nazzjonali tal-Ktieb bir-romanz Rocket. Romanz li joħodna fi spazju fi żminijiet differenti ħafna minn tagħna u li spiss jirreferi għat-teknika u l-arti tal-fotografija. Minkejja li joġobni ħafna l-ġeneru futurist u l-ġeneru tal-fantaxxenza, u minkejja li ktibt żewġ romanzi li huma ambjentati fil-futur, apparti Rocket ktibt ukoll Magna Mater li iseħħ fl-2020, però ħareġ fl-2011, allura kien fil-futur. Minkejja dan kollu, ma nqis illi Rocket jaqa' kompletament taħt dan il-ġenru. Fil-fatt ma nħobbx insejjaħlu ktieb tal-fantaxxenza jew science fiction, għaliex għalija Rocket huwa iktar romanz distopiku. Fis-sens illi huwa ambjentat fil-futur u jitratta dwar il-futur ta' Malta immaġinarja. Malta illi wara sekli sħaħ ta' ħakmiet, kolonizzazzjoni, assedji, invażjoni minn barra, issa reġgħet fil-futur fl-2064 reġgħet qiegħda maħkuma minn pajjiż barrani minħabba il-pożizzjoni strateġika tagħha f'nofs il-Mediterran. Huwa romanz spekulattiv li seħħ lej it-tieni nofs tas-seklu 21 fejn għandna Ewropa differenti milli nafu llum, l-Ewropa hija frammentata, l-ivvjaġġar bl-ajru m'għadux iseħħ, il-telekomunikazzjonijiet m'għadhomx attivati, il-ħitan reġgħu telgħu, u Malta reġgħet taħt ħakma darba mill-Italja. L-2064 hija sena partikolari għax tirrappreżenta 100 sena mill-indipendenza ta' Malta u qed naraw li l-indipendenza reġgħet intilfet. U Malta f'din ir-realtà distopika ħafna tinsab l-ewwel nett kompletament iżolata mill-bqija tal-kontinent mill-bqija tad-dinja. Qed tiġi evakwata, allura tfadal vera ftit nies, u l-ftit nies li għadhom fuq il-gżira qed ibatu ħafna minħabba illi hemm problemi kbar minħabba tibdil fil-klima, hemm ħafna maremoti, hemm l-irwiefen, u m'hemmx biżżejjed xita, m'hemmx biżżejjed ilma u m'hemmx ikel. Dawn l-aħħar ftit snin fix-xena letterarja internazzjonali fejn Rocket qed jagħmel ħossa la volja għadu ma ġiex tradott, Rocket qed jissejjaħ eco-fiction. Jiġifieri romanz, rakkont fejn mhux biss fl-isfond immanka fuq quddiem għandek l-aspett tat-tibdil fil-klima u d-disastri ekoloġiċi li qed jinħolqu minħabba fekk. U fil-fatt mhux biss Rocket li qed jiġi deskritt hekk imma anki Magna Mater peress li fiż-żewġ romanzi tibdil fil-klima huwa suġġett importanti ħafna. Fl-istess ħin, villaġġi sħaħ kienu diġà ħadu l-aħħar nifs u żvujtaw minn kulħadd. Isimu l-ħemda tat-toroq vojta taż-żurrieq, ħal-Safi, il-Qrendi u ħal-Kirkop. Ix-xemx tiżreġ fuq it-tarma kiswet ileq. Il-ftit karozzi li nistgħu naraw jinsabu mitluqa bit-tajrs mifqwajn u l-ħġiġ tat-twieqi u l-windscreen infarrak. Ħafna mid-djar ġew imbarrati. Oħrajn ġew abbandunati mingħajr ebda ħsieb għal dak li se jitħalla warahom. Dal-bib miftuħ. U jekk inħarsu l-ġewwa naraw pultruna mqiegħda b'tali mod li tħares lejna, lejn il-bieb, qisha qed tistenna lil sida jiġi lura. Kikra vojta tal-kafè tinsab ftar fil-mejda l-baxxa, donna riesqa lejn ix-xifer bil-mod il-mod, millimetru kultant żmien. Forsi xi darba jirnexxiela taqa' u titfarrak mal-madum biex teħles minn din l-eżistenza inutli.
ħafna drabi ir-raġuni għalfejn Rocket jiġi deskritt bħala romanz fantastiku ġej mill-fatt illi fir-romanz għandna l-vjaġġar fi żmien u għandna wkoll il-vjaġġar fl-ispazju. Però jiena dawn użajthom iktar bħala għodot biex nanalizza minnaħa l-aspetti lineari, ċirkolari, ċikliċi jew spirali taż-żmien u qed nistaqsi d-domanda il-passat u l-futur kif huma marbutin flimkien b'mod lineari jew għandna tendenza nirrepetu l-istess żbalji tal-passat. Dik l-ewwel ħaġa. U t-tieni nett mill-lat ta' spazju li vjaġġar fl-ispazju, dan li vjaġġar tani lok biex nanalizza l-idea tal-perspettiva. Fil-fatt l-unika xena li għandna nisanidu fl-ispazju huwa fl-aħħar meta Petrel letteralment jinqata' mill-art, jitbiet minn din id-dinja li għex fuqha għal kważi 50 sena u fl-aħħar jista' jara l-istampa kollha. Sa fl-aħħar bdiet ix-xitwa u x-xemx ma baqgħetx tiżreġ bla qiegħda. Minflok niżlet il-borra u n-nies reġgħu baqgħu mgezzin fi djarhom. Aħjar borra milli x-xita bdew jaħsbu huma u jitolbu biex dix-xitwa ma terġax tagħmel xita bħas-sena ta' qabel u tarraq kollox. Imbagħad f'nofs Marzu ġiet sħaba ta' rmiet li tagħthom xifmu li kien reġa' żbroffa l-etna. L-irmiet qeret ħafna mill-luċuħ tal-għelieqi u bosta bejjem fl-irsiset fawdex mietu wkoll. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.